Meta wieħed janalizza kif qed imorru l-ekonomiji tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam il-GDP u tkabbir ekonomiku, huwa evidenti li l-Gvern Malti qed ikompli jniżżel lil pajjiżna taħt il-medja Ewropea. Dan joħroġ minn statistika li ġiet ippubblikata mill-Eurostat u li tirreferi għall-ewwel 3 xhur tas-sena, dejta li ma tantx turi stampa sabiħa għal Robert Abela u sħabu. Dan apparti li l-istess statistika tikkonferma kif verament pajjiżna għandu bżonn bidla fil-mudell ekonomiku, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jisħaq fuqha. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li fl-ewwel kwart tas-sena Malta kellha tnaqqis fil-GDP, dan meta fl-Unjoni Ewropea bħala medja kien hemm tkabbir. Fuq sena il-GDP ta' pajjiżna naqas b'0.5%. L-akbar tkabbir ekonomiku kien reġistrat fil-Polonja, il-Lussemburgu, il-Portugal u l-Kroazja. Pajjiżi żgħar bħal Ċipru u Latvja kellhom ukoll riżultati ekonomiċi ferm aħjar minn dawk li kiseb il-Gvern ta' Abela. L-istess ċifri tal-Eurostat jindikaw li Malta tinsab fit-tieni post f'dak li għandu x'jaqsam ma' żieda fl-impjiegi, għalkemm l-Uffiċċju Ewropew jitfa' dawl fuq il-fatt li l-konsum tan-nies qed jonqos, dan b'riżultat tal-inflazzjoni u żieda fil-prezzijiet. Fl-aħħar jiem il-Ministru Clyde Caruana stqarri li jekk pajjiżna jrid li jibqa' kompetittiv quddiem l-isfidi lokali u dawk internazzjonali għandu jbiddel il-mudell ekonomiku tiegħu u wissa li jekk Malta ma jkollix mudell ekonomiku ġdid sas-sena 2040 il-popolazzjoni ta' pajjiżna se titlaq għal 800,000 persuna. Din l-istqarrija ma tantx niżlet tajjeb ma' wħud minn sħabu tal-Kabinet bil-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri jistqar bla tlaqliq illi skontu il-mudell ekonomiku tal-Gvern għadu jaħdem. Dan ifisser li mhux tal-Gvern m'għandux soluzzjonijiet għall-għoli tal-ħajja u l-isfidi ekonomiċi kbar li qed jaffaċċja pajjiżna tal-Ministri lanqas fuq pjan ċar mhuma jaqblu.